Fis-settur tas-saħħa il-Gvern kien interessat biss dawn l-aħħar snin biex jispekula l-isptarijiet pubbliċi. Konsegwenza ta' dan is-settur tas-saħħa mentali kien abbandunat u użah biss biex jaqdi n-nies tiegħu billi l-ewwel poġġa lis-Sindku Laburista tal-Imsida u wara lis-Sindku Laburista ta' Santa Venera bħala kap eżekuttiv tal-Isptar Monte Carmeli. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-Isptar Monte Carmeli u qal li l-każi tal-aħħar xhur fosthom it-tixrid tal-Legionnaires' Disease u l-każi fejn pazjenti ħarbu mill-isptar huma indikattivi ta' nuqqas ta' rieda politika li s-settur jingħata priorità. Ngħid biss illi wara dawn il-ħitan f'dan il-bini hawn in-nies, hawn l-umani, hawn il-persuni. Fid-diskors tiegħu fil-Parlament flok serħilhom rashom u Tom Wens, il-Ministru tas-Saħħa qal biss li se jibda jiddiskuti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li s-settur jeħtieġ azzjoni minnu fih. Il-Partit Nazzjonalista diġà qed jaħdem fuq pjan konkret li jkompli fuq dak li kien beda Gvern Nazzjonalista fl-modi fejn aħna nkunu mhux biss qed nintervjenu mal-professjonisti imma nkunu qed nintervjenu fil-lokalitajiet fl-irħula nkunu qrib in-nies fejn hemm bżonn. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-kelliem dwar is-saħħa mentali u kura fil-komunità Mario Gallia u qal li l-Gvern abbanduna l-kollox il-programm tal-kura fil-komunità u l-Crisis Intervention Team li kien twaqqaf fi żmien Gvern Nazzjonalista prattikament iż-żarma. Mario Gallia appella lill gvern biex ma jkomplix jilab bil-ħajja tan-nies u dan fid-dawl tal-fatt li f'Malta hawn irrappurtati mal-35,000 każ ta' depressjoni li minnhom 70 biss fittxew il-kura. U fakkar li d-depressjoni li ma tingħatax attenzjoni medika hija l-kawża ewlenija ta' suwiċidji. Tkellem ukoll deputat Ivan Bartolo kelliem mal-ġlieda kontra s-solitudni u l-esklużjoni soċjali u qal li wara kull wiċċ hemm storja u l-gvern ma jistax jala għajnejh għal dawn is-sitwazzjonijiet. U fisser il-weġat li għandu dawn in-nies minnhom meta jippruvaw jagħmlu kuntatt mal-awtoritajiet u jibqgħu mingħajr ebda tweġiba.